F'daqqa waħda lejbin ta' Madeleine jieħu żvolta drammatika. Il-McCanns krew karozza 25 ġurnata wara li Madeleine kienet niesa. Il-Pulizija Portugiża tallega li nstab likwidu ta' ġisem fil-but ta' karozza użata minn ommu missier Madeleine. Like I have said, we are looking for several clues. 85% tad-DNA jaqbel ma' dik ta' ċkejkna Madeleine. Fil-karozza jingħad li nstab xar li aktarx ukoll jaqbel ma' dak ta' Madeleine. Il-Pulizija Portugiża ġabet il-klieb biex jiċċekkjaw propju għal dak li huma kienu jissuspettaw riħa ta' dmija u riħa wkoll ta' mewt. Il-klieb ifferruċċjaw ixommu l-mewt fil-karozza mikrija, kif ukoll fuq il-ħwejjeġ ta' Kate, Om Madeleine. Fil-fatt, meta Om Madeleine kienet interrogata mill-pulizija jingħad li jurewa filmati ta' kif bdew jagħmlu l-klieb hekk kif bdew ixommu lilha u talbu spjegazzjoni għal dan. Kate tkun arrestata u interrogata għal 11 siegħa. Hawnhekk qegħdin quddiem il-post fejn il-pulizija interrogaw għal 11 siegħa lil Kate Om Madeleine. Jerry missier Madeleine interrogata għal 8 sigħat. Il-Portugiżi jduru kontrihom. Min wirja ta' appoġġ jibdew jibbujaw. Today, so Kate McCann looking quite confident, looking rather more confident than she did last night. Il-teorija hi Kate u Jerry, żewġ tobba, kienu jagħtu l-pinnoli sedattivi biex it-tfal jordu. Jingħad li dakinhar xi ħaġa marret ħażin u b'inċident Madeleine mietet. Iżda kieku jirriżulta li dan vera, x'se tagħmlu biha? Forsi ħbewha f'din il-kappella li fiha kienu jmorru jitolbu? Pass il-bot minn fejn hemm l-appartament tal-McCanns, Kate u Jerry flimkien ma' twins wara l-insterqet Madeleine kienu jiġu hawnhekk jitolbu fl-4 ta' filgħodu. Fil-fatt, kellhom iċ-ċavetta ta' din il-kappella. Meta ddikjarawhom suspettati, kien hemm spekulazzjoni li tajt li jista' jkun li l-ġisem ta' Madeleine kienu ħbewh propju hawnhekk f'din il-kappella. Difnuha f'dawn it-toroq maqluwa. Ħadu magħhom il-ġisem mejjed ta' Madeleine meta marru Spanja biex jaqsmu l-posters u difnuha hemmhekk. Kate u Jerry dikjarati suspettati fil-qtil ta' Madeleine. You know, we are very responsible parents and we love our children so much, and I think it's only a very few people that are actually criticising us. Kate li kienet arrestata qalet li waqt li kienet qed tiġi interrogata, il-pulizija offrewla li tammetti u jekk tammetti is-sentenza minn din il-qorti hawnhekk tkun ta' mhux aktar minn 2 sentejn ħabs. Naturalment, Kate ma riditx tammetti għax qalet li hija innoċenti u li r-raġel tagħha huwa innoċenti u li ma tħoss li għandha tammetti għal xi ħaġa li m'għamlitx biex imbagħad teħel 2 sentejn ħabs. Jitilqu lejn pajjiżhom, l-Ingilterra. Bil-miet ta' ġurnalisti u kamera siġru għal familja McCann. Kif jista' jkun li ħbew il-ġisem tagħha? Immaġinaw li hawnhekk f'dan il-post fejn qegħdin ikun hawn iktar minn 200, 300, 400 ġurnalist. Lejl u nar. Ta' xejn diffiċli biex tifhem kif jistgħu minn hawnhekk joħorġu il-ġisem mejjed ta' Madeleine moħbi. Jerry u Kate jibqgħu jsostu l-innoċenza tagħhom. We have played no part in the disappearance of our lovely daughter, Madeleine.